Aiden Bartolon ħeles mill-arrest ekke fin stemmet il-kumpilazzjoni ta' evidenza kontrih u li fijant għalli l-pulizija sparat mal-50 tir meta dan allegatament saqal fuqhom. Il-każ huwa marbut ma' rejd li kien se jsir fuq Bartolo fil-Mellieħa fuq suspett ta' traffikar ta' droga. Bartolo qiegħed jiġi akkużat li prova joqtol sitt pulizija e kif meta dawn pruvaw jwaqfuh, allegatament baqa' jsuqal fuqhom. Huwa daħal fil-qorti bil-krozzi e kif ġie milqut minn tir tal-pulizija f'siegħu wara li dawn bdew jisparaw lejn it-tajers. Meta d-difiża staqsi dwar il-bżonn ta' numru kbir ta' tiri sparati, il-prosekuzzjoni rrimarkat li l-pulizija involuti kellhom ħajjithom friskju minħabba li Bartolo saqal fuqhom b'ċertu veloċità. Intqal ukoll li waqt li kien mistoħbi, l-akkużat qal li t-tfajla tiegħu biex tgħaddi informazzjoni marbuta mal-post fejn kien jinsab lill-pulizija. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni minħabba li fadal xi xhieda li jridu jiġdu. Il-qorti aċċettat it-talba tad-difiża u Bartolo nħeles fuq depożitu ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 40,000 euro. Huwa jrid jiffirma flassa tliet darbiet fil-ġimgħa. Timmi tiegħu ġusta 32 sena minn Santa Venera ġie kkundannat 7 snin ħabs u multa ta' 10,000 euro. Hekk kif ġuri li ntemm sabu ħati ta' traffikar ta' droga. Huwa nstab ħati bit minn voti kontra wieħed. Aġus ittella l-qorti fuq dan il-każ fl-2015, hekk kif karozza nstabu kilo kannabis u 10 grammi kokaina fil-ħamrun waqt trade mill-iskwadra ta' kontra droga. L-imħallef Consuelo Xerri Herrera kommentat li l-qorti trittat il-messaġġ li traffikanti ta' droga li dawn iridu jħalsu għal-emilhom u għal-ħsara li jagħmlu lis-soċjetà. Il-qorti ordnat ukoll li l-oġġetti kollha relatati mar-rejat jiġu konfiskati u ordnat ukoll li droga tiġi meqruda. Il-Maġistrat Donatella Frendo de Mekkella tirrekuża ruħha fil-każ kontra erba Libjani mhix li jabħasil tal-flus u li kienu jgħaddu ammonti kbar ta' flus mill-ajruport. L-avukati tal-imputati nnutaw li l-maġistrati hija l-istess maġistrat involuta fl-inkjesta tal-istess akkużati. L-avukati qalu li jekk se tippresjedi il-każ, il-maġistrat l-ewwel trid ittemm din l-inkjesta, intqal ukoll li jattemm xi persuni bil-police bail u b'hekk l-inkjesta għadha mhix konkluża.